F'konferenza tal-aħbarijiet ħabbret il-pubblikazzjoni ta' rapport dwar is-sistema tas-saħħa f'Malta. Dan ir-rapport li tħejja mill-Osservatorju Ewropew fuq kriterji stabbiliti mill-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa ikopri perjodu sal-aħħar tas-sena 2012. Ir-rapport juri li Malta għandha sfidi qudiema bħal popolazzjoni dejjem tixjieħ, l-obeżità u l-marda tal-kanċer. Għaldaqstant sfidi bħal dawn iġibu magħhom talba ikbar għas-servizzi tas-saħħa, żieda fil-konsum ta' mediċini kif ukoll iktar kura għal mard kroniku. Ir-riżulta li rata ta' mwiet kawża ta' mard ċirkolatorju f'Malta qed tonqos, imma dawolja meta mqabbla ma' pajjiżi oħra. L-imwiet minħabba l-kanċer ukoll qed jonqsu huma fil-medja ma' pajjiżi oħra Ewropej. Josep Figueras, direttur tal-Osservatorju Ewropew dwar sistemi u policies tas-saħħa, qal li jeħtieġ tissaħħaħ il-kura primarja. There's more room for additional resources and to save monies and improving quality by strengthening primary care and reforming and improving the efficiency of both hospital care and primary care. Minnaħa l-oħra esprima s-soddisfazzjon tiegħu għall-inizjattivi u l-istrateġiji tal-Gvern fosthom l-Istrateġija Nazzjonali tas-Saħħa. So without having had the opportunity to see these strategies, but what I heard so far, it seems to be very much in the right direction. Il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia nnota kif ir-rapport wera li fis-snin li għaddew kien hemm żieda fin-nefqa tal-kura privata meta mqabbel mal-kura pubblika, b'mod partikolari fis-saħħa primarja. Fisser kif dan juri li s-settur pubbliku għandu nuqqasijiet u għaldaqstant in-nies tmur fil-privat biex tinqedam. Sostna li l-Gvern huwa kommess li tejjeb l-effiċjenza tas-servizzi tas-saħħa biex in-nies tinqed aħjar filwaqt li titnaqqas in-nefqa żejda.